Lejliet li l-Kummissjoni Ewropea se toħroġ rapport dwar is-saltna tad-dritt fl-istati membri inkluż f'Malta. Il-kandidat nazzjonalista Peter Agius kiteb ittra li bjattakka lil Malta u lill-Gvern Malti u bagħatha lil Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Vera Jourova. Peter Agius semma l-inkjesta dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet u fi-stqarrija li biha ftaħar li bagħat ittra lill-Kummissjoni Ewropea għal wasal iż-żmien li l-Ewropa tikxef snina mal-Gvern Malti. Skontu l-Gvern Malti mhux jagħti l-istampa korretta quddiem rapport dwar is-saltna tad-dritt li għad irid joħroġ fuq Malta mill-Kummissjoni Ewropea. Agius li mhux l-ewwel darba li kiteb ittri u bagħathom biex jirrapporta lil Malta talab ukoll għal azzjoni tanġibbli kontra pajjiżna wara li qal li hemm attakki fuq il-ġudikatura. Dan wara li kien diġà talab investigazzjoni fuq il-fondi Ewropej li nkisbu minn Malta, dal-istess bħal David Casa li dan l-aħħar kiteb ittra lil Bank Ċentrali Ewropej fuq il-Professur Edward Cicluna. F'dan l-aħħar attakk viljak tiegħu Peter Agius kiteb littra u rid juri u jagħti pubbliċità l-azzjoni li jagħmel hekk kif jinsab f'kompetizzjoni ma' David Casa biex jikseb siġġu fil-Parlament Ewropew.